Rridu nipproteġu l-għejxin ta' 30,000 familja iżda fl-istess waqt ma rridux naraw żvilupp akkosta kollox jew li jinbnew it-torrijiet. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-intervista li kellu l-ħadd filgħodu meta mistoqsi dwar is-settur tal-kostruzzjoni. Tenna kif preferenza għal proġett propost ta' Xlendi u jemmen li huwa goff wisq għal ma jixtieqx jara li Xlendi merreq fl-iżvilupp. Daqs kif ma niddejjaq xejn ngħid b'referenza għal proġett proposta Xlendi li qajjem ċerta kontroversja ftit tal-jiem ilu, illi jien nemmen illi huwa goff wisq. Issa jiffigurax mal-policy jew le kwistjoni oħra. Imma jien irid nara Xlendi jiġi merreq f'gat biżvilupp illi huwa ikbar minn dak illi l-lokalità teħtieġ. Sa kap tal-oppożizzjoni għażel li hu pożizzjoni għal jien ma nikkumentax dwar żviluppi speċifiċi. Mistoqsi dwar il-manager ta' traffiku u trasport f'pajjiżna, il-Prim Ministru spjega kif saru u qed ikomplu jsiru aktar investimenti u inizjattivi biex flimkien ikomplu jtaffu din il-problema li mhux Malta biss qed tesperjenza imma hija problema dinjija. Semma kif bħalissa għaddejjin id-diskussjonijiet mal-Arup brabta ma' trasport alternattiv fejn mistennija jżuru lil pajjiżna fil-ġimgħat li ġejjin. Li nista' ngħid ukoll huwa li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qegħdin iżuru pajjiżna biex jagħtuna preżentazzjoni tax-xogħol li laħqu wettqu f'dawn l-aħħar xhur ukoll. Jiġifieri fil-waqt li jiġifieri bħala priorità konna qegħdin niffukaw fuq aspetti oħra tas-sistema tar-ristrutturar tat trasport tagħna. Dak il-proġett qatt ma abbandunajnieh. Intant brabta mal-atroċitajiet li qed isiru f'Gaza, l-Prim Ministru qal kif fl-2025 it-tema m'għandix tkun li niddibattu l-ħtif ta' territorju filwaqt li d-dinja qed tinqered, imma kif ser ngħinu lil dawn il-pajjiżi li fihom qed isiru dawn l-atroċitajiet. Dr. Abela qal kif ta' spiss iżur ħalfar fejn hemm jiltaqa' ma' numru ta' tfal li sfortunatament feta daqshekk tenera għexu dawn l-atroċitajiet. Qal kif għandek il-fenomenu tal-immigrazzjoni tal-massa fejn ftit snin ilu Malta kellna problemi kbar. Tema li issa tinsab fuq net tal-aġenda e kif qed taffettwa lill-Ewropa kollha. Sħaqt ukoll dil-ġimgħa anke fil-laqgħa li kelli mal-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda l-importanza tal-investiment f'dal-pajjiżi anke fuq livell Ewropew u livell dinji. Jiġifieri inti kif twaqqaf dat-tluq timmigranti billi toħloq l-opportunitajiet f'dak il-pajjiżi li ma jwaslux lil dak li jkun li jħoss il-ħtieġa li jrid jitlaq.